Quddiem il-Maġistrat Rachel Montebello komplet il-kumpilazzjoni tax-xhieda fil-konfront tal-eks kunsilliera tal-Partit Nazzjonalista u Manager tal-Finanzi fl-Enkast, Francine Farrugia, akkużata fost oħrajn li frodat b'kemm jiswew 2.3 miljun euro. Fis-seduta xedu żewġ spetturi tal-Pulizija li ppreżentaw fost oħrajn basktit kbar bil-ħwejjeġ, basktit lussużi, ġuwelerija, mobile phone u computers dawn kienu elevati waqt fiċċijiet fl-appartamenti tal-akkużata. Xedu wkoll uffiċjali minn diversi banek. Uffiċjal mill-BOV ppreżentat lista ta' kontijiet irreġistrati fuq l-akkużata. Dawn kienu għadhom attivi, oħrajn li kienu attivi u li issa huma magħluqa. Xedu wkoll uffiċjal mill-HSBC li qalet li bħalissa l-akkużata m'għandix kontijiet miftuħa mal-HSBC. Ippreżentat evidenza iżda dwar żewġ kontijiet li kellha l-akkużata. Kont bankarju li nfetaħ fl-2010 u isma akkumulati li rreġistra tal-jom fl-2015. Iż-żewġ kontijiet ingħalqu fl-2021. Xeżidu kol uffiċjal mill-Me Direct li konfermat li l-akkużata għandha 4 kontijiet li għadhom attivi. Quddiem il-Maġistrat Jean Paul Grech bdiet il-kumpilazzjoni tax-xhieda fil-konfront tal-Kroat Nenad Kovacic huwa akkużat possess u traffikar ta' 76 kg droga kokaina. Il-valur tagħha fis-suq madwar 9 miljun euro. Prosekuzzjoni qalet l-akkużat kien jaf li qed iġur sustanzi legali. Ta' kull vjaġġ bejn Malta u Għawdex bid-droga kienet jistenna ħlas ta' 3,000 euro kull darba. Mal-Pulizija l-Kroat kien diġà ammetta li għamel 3 vjaġġi oħrajn qabel ma kien arrestat fil-Port tal-Imġar. Żewġ żgħażagħ ta' 16 sena ieħor ta' 15 u ġuvni ta' 14 sena tresqu l-qorti brabta ma' sar meħdej bib il-bombi fil-Florjana. Wara li fliet il-kameras tas-sigurtà l-Pulizija identifikat 3 minn dawn iż-żgħażagħ. Huma kienu arrestati raħal ġdid fil-preżenza tal-ġenituri tagħhom aktar tard kien arrestat ukoll ir-raba' żagħżugħ wara li rriżulta li kien involut. Wieħed miż-żgħażagħ ta' 16 sena u dak ta' 14 ammettew l-akkużi. Huma nħelsu mill-arrest kemm isir il-pre-sentencing reports. L-oħrajn li wieġbu li mhumiex ħatja baqgħu miżmum arrestati.